isejħulhom ballut tas-sewwa, Oaks of Righteousness, imħawla mill-mulej, the planting of the Lord. Għal-foħritu, intom il-ballut tas-sewwa li nżrajtu mill-imħabba tal-ġenituri tagħkom, u llum il-mulej qiegħed isejħilkom is-siġra matura li tagħmel il-frott. Itolbu li bħala presbiteri il-frott tagħkom ikun dejjem frott tas-sewwa, qatt ta' dnewwa. Ftakru li intom imħawla mill-mulej. Qisu li kull kelma, kull ħsieb, kull imġiba tagħkom ikunu mmarkati mix-xewqa li tgħixu fl-intenzjoni retta li tagħmlu kollox għall-glorja ta' Alla.